Wasal f'punt f'ħajti fejn kelli bżonn vera l-għajnuna u l-għajnuna sabet li flok jiena sebt l-għajnuna għaliex kien hemm anke punti fejn jiena pruvajt intemm ħajti bidejja. Din hija l-istorja ta' Flora Tanti li ta' sentejn kienet adottata mir-Rumanija u llum taħdem bħala infermiera fil-qasam tas-saħħa mentali. Ma' One News, il-mara spjegat li meta kellha 22 sena, skopriet li kienet tbati minn kundizzjoni msejħa borderline personality li s-sintomi tagħha kienet ilha tħossom minn meta kellha 14-il sena. Qalet li tul it-tfulija ħafna kienu jaqbdu magħha għax hija adottata. Kien hemm dawk il-ħsibijiet ta' ikollok ħafna mistoqsijiet illi m'għandekx risposta għalihom imma l-fejn ġejt adottata, x'seta ġrali, meta kont żgħira biex jkun hemm dan ħafna mistoqsijiet illi kważi iktar ma tikber iktar jikbru dawn il-mistoqsijiet sakemm forsi xi darba ssib ir-risposta għalihom ġifieri kien hemm anke wasal iż-żmien fejn anke ltqajt ma' familjari tiegħi. Flora sostniet li meta bdiet tingħata l-għajnuna ħajjitha nbidlet għall-aħjar u llum il-ġurnata gradwat bħala infermiera u qed tispeċjalizza fil-qasam psikjatriku. Gradwajt bħala nurse, nispeċjalizza fil-psikjatrija u ma nistax inħossni aktar kuntenta milli jien għaliex meta nħares lura ngħid għaddejt minn affarijiet iva, għaddejt minn esperjenzi, għaddejt minn diffikultajiet, kulħadd jgħaddi minn diffikultajiet, kulħadd ikollu problemi, però kemm il-darba waqajt erġajt qomt. Flora qaltilna li din is-sena kienet diffiċli għaliha għaliex apparti il-pandemija tilfet lill-omma adottiva tagħha. Hija xorta tagħżel li tħares lejn l-aspett pożittiv għaliex din is-sena ħallet il-frott tal-istudji tagħha. Ftit ta' xhur ilu jiena tlift il-mami tiegħi għalkemm isu konna qegħdin nistennew dan il-mument, però ma konniex qegħdin nistennew daqshekk malajr. Allura kien kemm xejn ta' xokk fuq il-familja kollha. Sewwa ġifieri, però nista' ngħid illi minn dak kollu minn negattività li tatna din is-sena wkoll gradwajt. Għal dawk għaddejjin minn żminijiet diffiċli, Flora appellat biex ifittxu l-għajnuna professjonali u jdawru ruhom b'nies li jħobbuhom.